29 ta' Mejju 1985 f'Heysel Stadium fi Brussell. Ikun hemm il-finali tat-tazza tat-Champions bejn il-Juventus u Liverpool. Sajbin Busuttil ikollu 14-il sena. Ġiddu l-opportunità illi l-Juventus talaw final u kien il-papa stess li f-ventajna. Isma tridux, da jisot jajdinna xaħġa li jiet joffrinna xaħġa kbir u għanna xtafnir. Tridux tmurru nħalsilkom u tmurru talaw il-loba tal-Juventus. Għanna bħajna bħalna miftuħ. Qatt ma konna ħallejnijom imorru jissifru jew x'imkien l-itfal. Dik l-ewwel darba li ħallejnijhom isifru niftakar mal-klabb tal-Juventus. Għax fitli lilna kemm Simonu Richard nibatuhom jaraw partita ġo Brussels li kienet Liverpool u l-Juventus. Niftakar il-mama kienet marret fuq l-organizzaturi għara tidu tuħdi riħsiebu ma x'għadhom bżar u ħafna minn dawn l-affarijiet kollha. Simon ħuh Richard imorru Brussell biex jaraw il-finali. Twaslet il-ġurnata tal-logħba, badna coach għax konna qisu xi 3 hours il-bot minn Brussels u morna għall-logħba, għamilna l-ġurnata fiċ-ċentru ta' Brussels kien hemm briju, kien hemm is-supporters jifirħu jxorbu diju l-ogħla. U minn kien waraf sinar morna fil-ground. Waqt li Simon u ħuh Richard qegħdin hemm fl-istadium, qabel il-logħba jinqala l-inkwiet. Le, għamilna ħafna qabel ma bdiet il-logħba beda l-inkwiet. Li supporters tal-Liverpool kienu restless sakemm isir il-ħin tal-logħba ridu jaraw kif ħajżvuga u jaljenaw ruhom u bdew jitfgħu l-affarijiet fuq supporters tal-istand taħdejhom. Bdiet innisintli għax bdew jitfgħu affarijiet bħal tazzi tal-karti jew kellha forsi bottijiet tal-birra vojti, ma taħdejhom bdew jibżgħu bdew jimbuttaw fuq l-istand taħdejhom. Only natural bħala natural reaction nimmaġna jien. Però li ġaraw illi capacity ta' żewġ stands bdew jisquashjaw ruhom ġo stand wieħed sakemm iż-żed stand fejn ġara traċedja ma felaħx iktar dik il-pressure kollu u ċejda ċint minnhom u kienu mitu dawk in-nies kollha. Sa tani tant f'Malta, ommu Missier Simon ipoġġu biex jaraw il-logħba. U l-ewwel darba li qatt nara logħba futbol, għax jiena l-futbol ma ħobbux. Iżda minflok il-logħba, fuq it-television jaraw it-traċedja li kienet qed isseħħ. U kif qatt quddiem it-television minn għalija se nara lilhom jiena, ġifieri mura qalb dawk in-nies kollha, bdejt nara n-nies ħerġin mejtin minn hemmhekk, bdejt it-tieni rasi. Nafu li hemm it-tfal tagħna, kemm Simon u kemm Richard, qegħdin hemm, qed naraw in-nies ħerġin fuq l-stretchers, qed naraw in-nies mejtin, qed naraw dik l-istraġġi kollha, u aħna qbadna f'pożizzjoni li ma nistgħu nagħmlu xejn. Waqt dan kollu, Simon u Richard għadhom fl-istadium. Kwita ma sajna namlu xej, ju. Ma sajna namlu xej. Ġifri, veru konna nkwetajna. Ħassejt, ma nfussi nibdaw namlu. Dak iż-żmien ma kienawx mobile, telefon inċemplu ma jaqbadx. Aħna fil-ground, għalkemm konna qegħdin naraw l-inkwiet u l-ġlied u dik u l-oħra ma kontx qed nirrealizzaw il-gravità tas-sitwazzjoni, ma kontx qed nirrealizzaw li timutu n-nies.
dakinhar ta' traċedja. Simon kellu jkun bil-qiegħda fil-parti tal-stadium fejn seħħet it-traċedja. Iżda qabel il-partita, Simon kien biddel il-biljett biex ipoġġi fejħuh. Minn lejliet li morna għal din is-safra, il-biljetti li kellna kienu nofshom f'nofs il-ground eżatt mal-lajn tan-nofs. U n-nofs ieħor kienu fil-kurva li fil-fatt ġara li ġara fil-Z stand. They were lucky, Simon kellu jkun fil-kurva fejn għala l-accident. Imma peress li kienu ħoħ raw kif għamlu biex bidlu l-biljett u Simon bidel l-biljett biex jkun maħdej Richard. L-inqala minn dik il-kurva, kuru Simon kien jinqabatem. Dakinhar mietu 39 supporter u weġġaw aktar minn 600. Dakinhar Simon jgħodda buħda. Batten zgont kienu forsi xi sjassa tgħidha fil-għodu u rċevejna telefonata minn għandhom. Tajna l-ġenna.